Xtaqt illi llum inkompli nitkellem magħkom dwar is-suċċess li qed jikseb pajjiżna fil-ġlieda kontra l-imxija tal-coronavirus, kemm mill-aspett tas-saħħa kif ukoll mill-aspett ekonomiku. Illum iżda xi wħud ħassew li kellhom ifixklu il-ħidma kbira li qed issir minn dan il-poplu wieħed u maqut. Il-koll b'sens ta' gburija u imħabba lejn pajjiżna u lejn il-poplu tagħna. Ewlenin f'din il-ħidma ta' pajjiż wieħed huma l-Forzi Armati ta' Malta. Il-bieraħ der rapportaġġ fuq mezzi tax-xandir illi l-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi flimkien mal-għaqda non ta' immigranti irregolari, b'mod li ġew sfokati fil-ħidma kbira li kienu qed iwettqu b'risq il-poplu Għawċi u Malti. Flimkien ma' dawn it-12 uffiċjal tal-Armata li bejniethom u sħabhom salvaw mijiet immigranti irregolari f'dal aħħar żmien, l-istess deputat tal-Oppożizzjoni u Repubblika talbu li l-Aġent Kummissarju tal-Pulizija jinvestiga persuna oħra li skont huma u responsabbli għall-omiċidju, jiġifieri l-qtil volontarju ta' diversi immigranti fuq il-baħar. Din il-persuna l-oħra li qed tintalab investigazzjoni dwarha mill-Pulizija dwar qtil involontarju, dwar omiċidju involontarju, anzi volontarju ta' diversi persuni huwa jiena. Għaldaqstant, tlabt konferma jekk huwiex minnu li kienu saru dawn iż-żewġ kwereli, jiġifieri rapporti formali u rriżultali fl-affermattiv. Għalhekk, ftit tal-ħin ilu jiena mort minn jeddi fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija għand l-Aġent Kummissarju tal-Pulizija fejn tajt li l-nifsi fidejn il-Pulizija għal kwalunkwe investigazzjoni li tħoss xierqa. Ġejt infurmat illi minħabba in-natura tal-akkużi li saru mill-imsemmi deputat tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja u għalhekk mill-Oppożizzjoni innifisha, hawnhekk qed nitkellmu dwar akkużi serji ta' qtil volontarju, ta' omiċidju volontarju, l-Aġent Kummissarju tal-Pulizija għarraf lill-Maġistrati inkwirenti sabiex tinbeda inkjesta maġisterjali minnu fih fil-konfront tal-uffiċjali tal-Armata msemmija, inkluż il-Brigadier kif ukoll fil-konfront tiegħi. L-akkuża ta' qtil volontarju iġġor magħha piena ta' għomor il-ħabs. Nistqar li llum inħossni dispjaċut. Dispjaċut għaliex f'mument ta' emerġenza għas-saħħa pubblika, kif dikjarat mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, fejn il-forzi tal-ordni tagħna huma kollha affukati fil-ħidma tagħhom, 12 l-uffiċjal dedikat tal-Armata tagħna ser jiġu infixkla fil-ħidma tant kruċjali biex pajjiżna jkompli jiġġieled il-COVID-19 b'suċċess. Flok sellimnilhom ta' kemm issugraw ħajjithom għalina, anke mejjid ta' mili il-bogħod minn xtutna, hemm min irid jixħethom il-ħabs. Dispjaċut għaliex bl-azzjoni li wettqu l-Onorevoli Azzopardi u Repubblika ser ikomplu jnaqsu mir-riżorsi limitati li bħalissa għandna fuq il-baħar u jaqtaw qalb il-forzi tal-ordni. F'mument fejn kulħadd uffukat biex naħdmu kemm nifilħu biex nibżgħu għas-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi. F'mument fejn talli qegħdin niddedikaw ruħna għal ħidma bla waqfien u b'dedikazzjoni assoluta lejl u nar b'risq pajjiżna u n-nies tagħna hemm min irid jixħetna l-ħabs għal omorna. Dan iżda mhux ħajwaqqafna mill-ħidma li għaddejjin biha fl-interess nazzjonali. L-imħabba li għandna lejn il-poplu Malti u Għawċi u lejn pajjiżna kbira wisq biex inċedu f'mument tant importanti fejn pajjiżna qed isejħilna. Is-sejħa biex nintbagħtu omorna l-ħabs
aktar tnissel fina kuraġġ u ħeġġa biex nibqgħu naħdmu għal pajjiżna. Flok il-biża' u l-qtieħ il-qalb li hemm min irid inissel fina. Lil min irid jibatna l-ħabs inweġbuh li se nibqgħu naħdmu sabiex inħarsu s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Inkluż is-saħħa ta' min għamel dan ir-rapport kontrina. Il-kuxjenza tagħna tiegħi hija safja għaliex immexxijin mis-sewwa u mas-sewwa. U għalhekk ninsab seren, anke għaliex dejjem żammejna il-ġid komuni fuq quddiem. Kuxjenza safja għaliex għamilna minn kollox biex inħarsu s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. U kull min jinsab residenti f'pajjiżna, inkluż Ewropej, third country nationals u immigranti irregolari wkoll li jinsabu f'pajjiżna li dejjem ilqajna meta stajna bidejna miftuħa. Il-kuxjenza daqstant ieħor safja għaliex pajjiżna għamel dak kollu possibbli fil-limitazzjoni ta' ċirkostanza bla preċedent ta' emerġenza ta' saħħa pubblika biex isalva il-ħajjiet fuq il-baħar. Madankollu, nagħmilha ċara li ebda tfixkil ma ser ibiddel il-pożizzjoni ċara li ħal gvern dwar dan is-suġġett. Li pajjiżna fiċ-ċirkostanza ta' emerġenza ta' saħħa pubblika ma huwiex post sikur għall-iżbark ta' immigranti irregolari. Kif ukoll li pajjiżna ma jistax jiggarantixxi riżorsi għas-salvataġġ ta' immigranti irregolari fuq il-baħar. Billi dawn ir-riżorsi huma iffukati fuq il-kontroll tal-imxija tal-pandemija. Jirriżulta wkoll illi Repubblika għadha kif marret quddiem il-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem fejn talbet illi tinqaleb id-deċiżjoni li ħa kemm il-Gvern Malti kif ukoll il-Gvern Taljan biex nagħlqu l-portijiet tagħna. U għalhekk talbu ordni mill-Qorti Ewropea sabiex Malta u l-Italja immedjatament jiftħu l-portijiet tagħhom u jilqgħu immigranti irregolari. Ninsab infurmat illi ftit tal-ħin ilu il-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem iddeċidiet dwar din it-talba li għamlet Repubblika kemm fil-konfront ta' Malta kif ukoll fil-konfront tal-Italja biex Malta u l-Italja jiftħu l-portijiet tagħhom u jilqgħu immigranti irregolari u l-qorti ddeċidiet billi ċaħdet din it-talba. Pajjiżna dejjem wettaq iżjed milli felaħ fl-irfieħ tal-pis tal-immigrazzjoni irregolari. Iċ-ċirkostanzi partikolari tal-mument ma jippermettulniex nagħmlu iżjed milli qed nagħmlu. Bla ma jkollna nissagrifikaw l-interess tas-saħħa ta' dawk kollha residenti bħalissa f'pajjiżna. Inkluż ħutna l-immigranti irregolari li bħalissa qegħdin nieħdu ħsiebhom f'pajjiżna u li lejhom għandna nibqgħu nugru imħabba u rispett. Nappella biex nibqgħu inżommu l-kalma u s-sens ta' solidarjetà lejn xulxin. Nirringrazzjakom.